Il-kumpanija Enemed ħabbret żieda ta' 4 ċentesmi fil-prezz tal-fuel. L-ewwel żieda f'bosta xhur minħabba żdiediet enormi fil-prezz taż-żejt li kien hemm fl-aħħar xhur. Fil-fatt minn 8 Settembru sa tmiem Diċembru biss il-prezz taż-żejt ogħla bi 32%. Dawn iż-żiediet il-prezz tal-petrol u d-diesel żdiedu għal €31 ċentesmu kull litru u l-petrol b'euro u 18 ċentesmu kull litru u anki il-diesel. Il-prezz tal-e-power se jkun ta' €46 ċentesmu kull litru u tal-kerosene se jkun ta' €18 ċentesmu kull litru. Minn dan ix-xahar se jibda wkoll il-proċess biex il-prodott ta' diesel jinbidel għal e-diesel. Dan ifisser li d-diesel tradizzjonali mhux se jibqa' jinbieħ iktar mill-kumpanija Enemed u d-diesel il-ġdid huwa ta' kwalità superjuri. Intant il-Ministeru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru qal li l-prezz imħabbar illum se jibqa' stabbli sal-aħħar ta' Marzu li ġej, b'differenza minn dak li kien jiġri taħt amministrazzjoni preċedenti meta l-prezzijiet kienu jinbidlu fl-aħħar ta' kull xahar, intqal fl-istqarrija. Fl-istess stqarrija ntqal li l-Gvern Malti se jibqa' jaħdem biex l-impatt taż-żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt jibqa' l-inqas possibbli billi jassigura l-aħjar prezzijiet tal-fuel għal pajjiżna. Fil-fatt tul din il-leġislatura l-prezzijiet tal-fuel raħsu 11-il darba. Il-prezz tal-elettriku f'pajjiżna mhux se jiġi affettwat miż-żiediet qawwija fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Dan huwa dovut għall pjan tal-enerġija li qed iwettaq dan il-Gvern biex pajjiżna jiġġenera l-elettriku mill-gass u ma jibqax dipendenti fuq il-heavy fuel oil. Intant statistika tal-Kummissjoni Ewropea tindika li kien f'Malta biss li fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel baqgħu stabbli. Bir-reviżjoni ta' 4 ċentesmi pajjiżna se jibqa' bi prezzijiet sinifikament orħos mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Barra miż-żieda fil-prezz tal-fuel fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet kien hemm żieda fil-prezz tal-elettriku madwar l-Unjoni Ewropea. Il-Harmonized Index of Consumer Prices li jinġabar mill-Eurostat jindika li l-prezz tal-elettriku tela b'medja ta' 1.1% minn tmiem Settembru sa hawnhekk. F'ċertu pajjiżi żiediet kienu ferm ogħla. Pereżempju fi Spanja kien hemm żieda ta' 9.7%, f'Ċipru żieda kienet ta' 2.4% u fl-Iżvezja seħħet żieda ta' 6.6%.